Bejn l-ewwel 3 xhur u t-tieni 3 xhur ta' din is-sena l-ammont ta' familji b'żewġ ġenituri jaħdmu jew single parents li jaħdmu żdied u dan kien rifless fl-ammont li benefikaw mill-in-work benefit. Dan spjegah il-Ministru Michael Farrugia waqt konferenza tal-aħbarijiet. L-in-work benefit kien introdott fil-budget preżentat is-sena li għaddiet għal din is-sena. Huwa benefiċċju li beda jingħata lil familji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu m'għandhom dħul baxx u għandhom tfal sa 23 sena. Japplika wkoll għal single parents li għandhom ulied sa 23 sena. Il-Gvern qiegħed jinċentiva il-persuni biex jitlu fid-dinja tax-xogħol u jinċentiva dawk li qegħdin fid-dinja tax-xogħol. Min Jannar sa Marzu ta' din is-sena 350 koppja benefikat mill-in-work benefit. Min April sa Ġunju dawn telgħu għal 510, jiġifieri żieda ta' 160 familja fejn issa żewġ persuni qegħdin jaħdmu f'temp ta' 6 xhur. Single parents jaħdmu u eligibbli għall-in-work benefit kienu 589 bejn Jannar u Marzu. Dawn telgħu għal 733 bejn April u Ġunju. Żieda ta' 144 single parent li issa jinsab fid-dinja tax-xogħol. Apparti minn hekk, ħafna minn daw il-persuni se jkun qegħdin igawdu wkoll minn traħħis fit-taxxa kif imħabbra fid-diskors tal-budget. Fil-budget tas-sena d-dieħla l-Gvern irid jirrikonoxxi familji magħmula minn koppja fejn persuna waħda biss taħdem bi dħul baxx u fejn hemm ulied dipendenti li għandhom inqas minn 23 sena. L-in-work benefit għalhekk GST sal-familji persuna waħda li taħdem bi qlieħ ta' bejn 6,600 euro u 12,700 euro. Il-benefiċċju massimu se jkun ta' 150 euro għal kull wild. Il-ħsieb huwa li kemm jista' jkun aħdu ninċentivaw il-koppji biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol it-tnejn. Mill-istatistika toħroġ mod ċar illi iktar ma jkollok persuni jaħdmu b'mod intensiv, iktar dawk il-familji inkluż it-tfal tagħhom joħorġu minn riskju ta' faqar. Aħna qegħdin nkunu impenjati biex bl-inċentivi li nagħtu noħorġu kemm jista' jkun familji mill-faqar huma u wliedhom.